The Self-Preservation Society. The Self-Preservation Society. Fl-1962, 50 sena ilu l-kumpanija tal-karozzi Britannika MG ħarġet il-mudell MGB biex tieħu post l-MGA. Il-karozza sportiv MGB kienet suċċess kbir, tant li għadha sal-lum popolari ħafna mad-dilettanti tal-karozzi mhux l-inqas f'Malta. Kien għalhekk l-Old Motors Club ta' Malta, l-istess kif sar pajjiżi oħra, organizzat attività l-membri tagħha u għas-sidien tal-karozzi MGs biex jiċċelebraw dan l-anniversarju ta' din il-karozza ikona. Kif jafu id-dilettanti kollha, l-MGBs kienu ikona dak iż-żmien meta ħarġu u għalhekk qed isir dan l-avveniment li qegħdin nagħmlu llum. Bdejna smajna biha din f'Jannar, sirna nafu f'Jannar l-aħħar ta' Jannar u minn dakinhar law ħdimna kemm flaħna biex inlaqqaw l-MGs li hawn Malta. Kollox f'din l-attività pparteċipaw 60 karozza MG u kien hemm ukoll esposta għall pubbliku mudell tal-ewwel karozza MG li ħarġet minn din il-kumpanija Ingliża.